Madwar 300 student li jinsabu fl-ewwel sena tal-kors biex jiksbu b'aċellerat fil-kummerċ mill-Università ta' Malta se jiġu dikjarati li weħlu minn eżami li sar fl-4 ta' Diċembru wara li l-Università sabet evidenza biżżejjed li kien hemm minqarra waqt l-eżami. Jirriżulta li kien hemm ċett fost diversi studenti fejn waqt il-ħin tal-eżami li sar fuq pjattaforma online kienu qed isaqsu tweġibiet tal-mistoqsijiet tal-eżami. Jirriżulta li f'din iċ-ċett ingħataw tweġibiet tal-mistoqsijiet fl-eżami. One.com.mt żvela siltiet miċ-ċett li għadha attiva sal-lum fejn fiha hemm nies jitkellmu dwar tweġibiet u mistoqsijiet fil-ħin tal-eżami. One News qed jagħti l-identità tan-nies li kitbu fuq din iċ-ċett biex jipproteġi s-sors minn fejn kiseb l-informazzjoni. One News ra wkoll kif parti mill-kontenut taċ-ċett li ntużat waqt l-eżami tħassar hekk kif iċ-ċett fuq Messenger tagħtik iċ-ċans tħassar messaġġ li tkun batt. L-eżami kien dwar il-matematika u jidher li kien fih xtomod mhux ħażin. Il-Fakultà tal-Ekonomija u l-Management qalet li jekk l-istorja tirrepeti ruħha se jkun qed jintervjeni l-Bord tad-Dixxilpina tal-Università ta' Malta. Studenti li qed jgħidu li ma kinux involuti f'dan l-att ta' erq ħassawhom murtanti u qalu l mhux sew li mal-ħażin weħel it-tajjeb.